Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Mela, Sajan, meta bdejna nitkellmu minn wara l-kwinti, inti bdejt titkellem b'mod informattiv għax għandek tarif dwar studju li għamilt inti li tħalt fih inti, għejdilna daqsxejn dwar dak li kont qed tgħidli qabel. Immaġina, għax inti saqsejtni u jiena tlek taf x'inhu jiġri. Issa immaġina ballun kbir. Sawaw dal-ballun minn l-spiderwebs. Kull spiderweb hija realtà. U f'dik ir-realtà hemm multiple universe u dimensions. Ġo kull spiderweb. Issa immaġina inti. L-realtà tagħna hija simulation dejjem tirrepeti ruħha, jiġifieri time frames. Aħna qed ngħixu dat time frame. Issa meta qbad il-biċċa xogħol ninvestiga jiena fuq dal-affarijiet fejn qbad ninteressa ruħi. Bdejt insegwi ħafna affarijiet u naqra ħafna affarijiet u mbagħad bdejt nikkuntattja n-nies. Insomma biex ikkuntattjajt bniedem barra minn Malta li qed infurmat fuq ġewwa ġifieri kelli nidħol f'biċċa xogħol tal-ostja. Mbagħad kont qed nitkellem ma' xi ħadd minn barra wkollu li gwidani biex nibda nsegwi l-Keith Parsons. U bdejt insegwi l-Keith Parsons. U minn hemmhekk bdejt ninduna l-Keith Parsons ma jgħidx ħafna bullshit mennu jmur straight to the point fis-sens li jispjega d-doluri fid-dettall ta' kif il-fantasmi jaħdmu u ċertu apparitions. U fosthom kien hemm tal-Ghost Trains. Kien hemm storja tal-Ghost Train fejn dil-Ghost Train kienet mill-futur, mhux mill-passat. Jiġifieri l-engineers li kienu qed isuqu train, kienu qed jaraw di train għaddejja kollha nar u taħbad. U tnej minn dawk l-inġiniera kienu tlieta, wieħed minnhom ħada sikk għax beda jibża. Kienu mietu fuq dik it-train u ma baqax tidher iżjed, allura jisa apparition mill-futur, apparti li hemm l-apparitions mill-passat, par ghost ship u teatrini minn daw. Issa, mal inti f'moħħi jiena bdejt ngħid mela daw isa sekwenza ta' frames jisu bħal meta jaqbiżlek xi frame. Fimt jidħollok frame minn quddiem meta tkun qed tagħmel l-antika ngħidulhom l-8 millimeter u hekk jibdew jidħlu l-films ġo xulxin u hekk. Insomma, u allura inti qed da jkun hemm qabża x'imkien xi żball, xi error fis-sistema u jiġru daw l-affarijiet, jiġifieri jkun hemm l-apparitions. Issa, meta qbad nara xi jkunu daw l-errors tas-sistema, bdejt nfittex fuq daw l-affarijiet ukoll. U mbagħad skoprejt il-Tom Campbell. U Tom Campbell jagħmel l-astral projections u affarijiet oħra minn daw. U fejn beda jispjega, da kien sab meta fil-bidu l-computers kienu bil-punch cards. Sab li kellhom l-errors. U beda jaħseb bdejt li f'dil-ħajja fir-realtà jaf ikun hemm l-errors. U hija parti mis-sistema li jkun hemm l-errors. Jiġifieri s-sistema mhijiex perfetta. X'imkien ikun hemm żball. Issa jafu aħna l-UFOs li qed naraw issa huma ġejjin minn dimensjoni oħra, allura nkunu nistgħu nosservaw il-shadow tagħhom forma ta' dawl. Għalhekk l-ewwel qed tinsaqsik jiena jekk dawk ta' żmien is-Sumerja ix-xajtan aw il-kelma ta' qabel xed li bħalissa Ħas-Satan. Ħas-Satan. Meta għaddew minn ġo il-post ħallew biża kbira u bdew isejħula hekk. U d-deskrizzjoni hija 3 dark figures surrounded by light. Jiġifieri minn hemmhekk għandna l-ewwel skritturi. U l-ħajja kif torik u meta tesperjenza l-astral projection u affarijiet oħra u hekk jien ma esperjenzajx astral projection, inti esperjenzajta ġifieri iktar tista' tkellimna inti dwarha. Mela, bażikament,
il-ħajja li ngħixu fiha hija mhix komplessa, meta tipprova tispjega l-ħajja sewwa, il-terminu kumpless sewwa ħaqqas tibda. Ġifieri b'mod definittiv il-ħajja hija infinita minn kull element, minn kull dimensjoni, minn kull aspett tal-ħajja sewwa. Il-persuni ħansejħu għalihom it-taxpayers minn għalihom illi mitqum fil-għodu, mara x-xogħol, taħsel wiċċek, taħsel snienek, mara x-xogħol, tbus il-mara, tbus il-tfal, tlaq taħ xogħol. Ġejt lura mix-xogħol, ir-rutina ta' kuljum biex ngħidu hekk. Issa l-maġġoranza tan-nies m'għandhom l-ebda idea ta' x'inhi l-ħajja fil-verità. Imma dan għaliex għaliex is-sistema li ngħixu fiha illi qiegħda ġo sistema oħra u ġo sistema oħra u ġo sistema oħra u ġo sistema oħra nibqgħu sejrin. Dawna kollha is-sistemawna biex naħsbu bil-mod kif tidna naħsbu s-sistema sewwa. Mela ħantikom idea biex nibdew biha. Is-sibt li għadda fl-20 ta' Mejju għamilt seminar sewwa. Tliftu. U l-ewwel ma staqsejt lill-udjenza kien staqsejthom din id-domanda sempliċi ħafna għattilhom ma rridx inkun naf la x'ismek. La fejn toqgħod, la l-identità tiegħek, ma rrid inkun naf xejn minn da. Irrid inkun naf biss min inti. U puntajtu baj l-ewwel persuna għatlu inti għajdli min inti. U jiftaħħal u jala saba diffiċli għalli ma nafx kif għanqabad nirrispondik. Ok, dort fuq ieħor, staqsejtu l-istess, eklu ma importanix x'int kapaċi tagħmel sewwa l-imbaras li tagħtek is-sistema, la x'ismek, la fejn toqgħod, la klu għajdli min int. Għalli ma nafx ta' ma nafx. Għatlu għattara, il-sistema xamlitlek sarqitlek il-konxu, sarqitlek ħajtek, għazbis taf minn inti. Għattilhom mela ħantikom ideja ta' aħna, sewa, bħala vettura fizika, issa fizika ta' mhux qed immorru lejn xejn kbir, bħala vettura fizika. Kemm għandna potenzjal li s-sistema trid taħbilna. Qabel ma mmur għal potenzjal l-ewwel se nibda b'żewġ termini importantissimi. Inti meta tisma' bit-terminu Luċifru. Moħħok xibda xibda għaddej minn moħħok. Xita reliġjon dogma. Issa daka ovvjament is-surface layer li meta nisimgħu din il-kelma Luċifru l-moħħ jibda sejjer u mhux biża. Mela Luċifru huwa kif nafu l-alla tad-dawl. Imma fil-verità dan qasbiss jeżisti, dan ma jeżistix. Luċifru huwa jirrappreżenta parti mill-konxju tal-bniedem. Issa, id-dawl x'inhu inti meta tiftaħ kamra mudlama. Sewwa x'tagħmel? Tixal id-dawl biex tara. Jekk inti se tidħol ġo din il-kamra u m'intix se tixal ma tafx hemm fiha, mela allura int ma taf xejn. Sewwa, ħandaħħal dik l-allegorija li nsibu fil-Genesis fejn ikun hemm dak li msejjaħ Alla, dak li msejjaħ Luċifru, Eva u s-siġra tal-erf. Sewwa, hemm siġra oħra li hija s-siġra tal-ħajja ma tantx tagħwa ħin fil-Bibja, anzi din eskludewa totalment mit-testi bibliċi. Iffokaw iżjed fuq is-siġra tal-erf. Is-siġra tal-erf qed tipinġielek allegorikament, metaforikament bħala siġra bil-frott ġo fiha u Alla l-leva Alla issa dawn qed ngħidu titkellmu fuq karattri bibliċi metaforiċi li ma eżistewx u waqqas jeżistu. Alla ma jeżistix, Luċifru ma jeżistix, Eva ma teżistix, xejn minn da ma jeżisti. L-awturi sakri użaw ċertu stejjer biex jaħbu ġo fihom il-verità. Issa inti meta tinvestiga l-Bibja, ovvjament, ma tix taqra kelma b'kelma, ira lix se taqa' fi żball. Mela għandek il-Luċifru, għandek l-Alla, għandek l-Eva u għandek is-siġra fin-nofs. U Alla l-ewwel ħaġa li Alla lill-Eva, Alla hu mis-siġar kollha, Alla barra minn dik. Anki għal xiex ma nħux minn dik. Alla x'jekk tieħu minn dik is-siġra tan-nofs, Alla tmut.
Mela l-għadin hija strateġija psikoloġika illi nsibu li qed tagħmlilna l-Knisja u s-sistema. Sewwa, jekk għal-mod tal-kelma jinnaf għandi dan il-mikrofonu. Illi jiena biħna fil-li se nsemma leħni. Mod jinnaf mod estensiv, sewwa sa nifresh leħni mal-pubbliku. Ovvjament jekk jien se nuża leħni propja ser ngħajjad. Mhux se jismawni ħafna, mhux se jwassal ħafna, imma jekk se nuża mikrofonu qabad ma' amplifier jew ma' speaker, ħaj jisimgħuni ħafna iżjed nies. Sewwa, minn aspett ieħor, jekk jiena hemm xi ħaġa potenti ħafna illi naf li jista' juża kulħadd. Sewwa, imma jekk se nuża jiena se nassumi kontroll u poter kbir fuq il-bqija tas-soċjetà mela x'nagħmel. Din il-ħaġa, dan l-aġġeġġu x'nagħmel. Intih konnotazzjoni kera. Nibda nbeżza bih. Noħloq dogma sħiħa, sistema sħiħa fuqu, ħalli n-nies jitbedu awtomatikament minnu. Inrawwamhom hekk jibżgħu minn dan l-affarijiet, ħalli dawn ma jmissux minnu mela Luċifru huwa id-dawl. Okkult l-istess. Okkult hija x-xjenza biex inti tinvestiga. Jekk inti ma tużax ix-xjenza propja, għax nies ukoll meta jisimgħu l-kelma okkult maġija sewda, satanizmu, mhix veru. Okkult hija kelma mistħerħa mis-sistema għal apposta biex ma tittepjax kemm fil-poteri tiegħek. U waqqas fil-ħajja. Sewa qajla li il-ħajja hija ħafna komplessa u hemm ħafna iżjed niskopru fil-ħajja. Meta inti tibda tittepja f'dawn l-affarijiet, tuża l-alkemija, tuża l-astroloġija, tuża l-mistiċiżmu, tuża l-ispiritwalità. Hemm ħafna livelli fil-ħajja illi dawn huma moħbija minna għal tapposta biex ma niskopruhomx. Inti staqsejtni fuq l-out of body, fuq l-astral projection. Il-ġisem tagħna tant huwa armat, tant huwa potenti illi aħna minn għalina nużaw ħal affarijiet ta' kuljum. Sewwa. Mela ħan nidħlu daqsxejn fuq astral projection għax hija xi ħaġa ambigwa, hija xi ħaġa stramba għal dawk in-nies ma tempjax fuq tal-affarijiet. Astral projection hija meta persuna qed tagħmel dan it-tip ta' prattika toħroġ minn ġo ġisimha u tmur x'imkien ieħor. Sewwa, mela ħan nibda xejn ta' spjegazzjoni fid-dettall. L-ewwel darba li għamilta jiena qatt fuq is-sufan, sewwa, u ruħek toħroġ bil-konxu mhix kollox, sewwa għax inti tinsi x'anti għandek kuntratt ma' ġismek. Ma tistax titlaq u ma tiġix, ir-ruħek ma tistax titlaq kompletament minn ġo ġismek, mela inti toħroġ porzjoni żgħira mir-ruħ u porzjoni żgħira mill-konxu, ħalli inti qed tuża l-memorja u qed tuża l-ħajja, inti qed tipproġetta lilek innifsek il-veru inti biex tmur x'imkien ieħor nista' ngħaddi minn ġo l-ħajt, nidħol nara l-ġar, jekk irrid, nista' noħroġ mid-dinja, nista' noħroġ mis-sistema solari, nista' noħroġ mid-dimensjoni fiżika. Jiena l-ewwel darba li kelli astral projection għandi ħajt bħal dan hekk kara aħmar, twil bil-kolonni ionic tal-Corinthians. U tiela lejhek bil-ruħ tiegħi u maddubitajt. Qed kif ma tħarġ fil-paraliżi. Għax inti l-ewwel tgħaddi minn vibrazzjoni, sewwa dan mhux din hija verità ġifieri, jiena naf li veru, illa li x'għaddejt minnha kemm il-darba, sewwa in-nies ma jafux bihom dawn l-affarijiet. Illi inti tista' toħroġ dawn il-potenzi li għandek inti bħal meditazzjoni, bħal telekinezi, bħal telepatija, dawn kollha qegħdin ġo fina. Illi minn aspett alien, l-alien jużawhom u aħna ngħidu allura x'huma kapaċi jagħmlu l-alien. Ġenerajt telekinezi. Telekinezi, jessax qatt ma rajt ma nafx nagħmilha. Ma ġenerajt għassirek jew. Qatt ma rajt, le. Imma dawn il-potenzi li qegħdin fina, imma ma jridunix niskopruhom għal xiex, għax jekk niskopruhom. Sistema bye. Jekk inti ssir taf kif isfejjaq lilek innifsek, għax xi knisja kienet tiċċensura bl-inkwiżizzjoni dawn in-nisa li sejħulhom sħaħar. Sħaħar għal dak ġejjin. Li jagħmlu pozzjonijiet u jagħmlu rimedji, healings. Ma xi ħadtek li huwa taħseb li huwa 100%? Ma nilek għal xiex ta'. Ħanajdlek hawn min huma ġenwini. Persuni individwi ġenwini. Il-blood type ġieli, saqsejthom il-blood type.
Għani l-ek għajxi xuħur. Għajli. Ma dak meta kien di l-prosekuzzjoni ta' sħaħar, ċertu blood type baqa preservat, għax ma kienx hemm il-prosekuzzjoni għaddejja u kienu tajbin vera. Issa, dak il-lineage baqa għaddej. Għara daw il-mediums li jkunu rip jew viċin, jkunu jew O negativ jew RH negativ. Sawa? Essejna nixin nisib persuna wahda. U oħra ma nafx dubjus fuqha. Issa, l-RH negativ ovvjament għax ma fiex skont l-evoluzzjoni, għansejħulek, l-evoluzzjoni tal-bniedem minn żmien il-Homo sapien law. Ma fiex id-DNA għanajdu hekk tal-xadin. Sewa, għansejħulu xadin. Il-bniedem primittiv. Il-pozittiv illi fiex. Imma il-negattiv illi ma fiex. Allora daw ikun hemm dik biex ngħidu hekk hemm dik id-dożi żjed qawwija ġenwina ta' DNA għalijena. Illi daw jista' jkun u jista' jkun illi għax aħna nħarsu lejn l-alieni. Ma rridx naqbes fuq xi ħaġa oħra. Aħna qegħdin fl-istess livell tal-alieni, dak li jistgħu jagħmlu l-alieni nistgħu nagħmlu aħna. On the same plane. Eżatt, dak li jagħmlu l-alieni nistgħu nagħmlu aħna. Sewwa? Irrelevanti x'jagħmlu, imma aħna qegħdin is-sistemati. Aħna moħħna misruq mis-sistema għal tapposta. Sewwa, aħna kull ma nafu narrattiva ta' sistema, ta' gvern, ta' reliġjon, ta' dogma, u aħna nimxu fuq din in-narrattiva. U barra minn hekk ma nafu xejn iżjed. Imma meta naqbdu aħna nesperjenzaw lilna nfusna fil-verità, is-sistema l-qalbieb, bum f'wiċċa. U ibda esperjenza li kien nifsek, ibda esperjenza il-ħajja tiegħek. Mur fil-kampanja, għamel meditazzjoni, moħħok prova klirjaħ, neħi kollox minn moħħok, evakwa kull ħsieb, mhix faċli. Imma tibda tittepja f'postijiet li huma letteralment tal-blieħ. Is-sistema x'tgħidlek dwar l-affarijiet? Mhix veru. Qed imbagħad jidħolek dawn l-akkademiċi. Ovvjament, jien xabba jgħu l-miġnun immaġina li l-ek u għol. Għax ovvjament nittepja f'ċertu affarijiet illi għalihom mhumiex normali. Le, mbagħad nisma' ċertu affarijiet ngħid. Imma jien għandna beginner minn amateur għadni. M'intix ta' beginner. Anzi. Tibda tisma' affarijiet minn bħal nies ikellmu qtates jew kellmu qtates. Żgur. Tibda tisma' affarijiet bħal żgur. Anke l-pjanti. Il-pjanti tkellimhom. Anki semmalhom ċertu mużika, jibdew jaġixxu b'ċertu mod, għax il-ħajja kollha għandha l-konxu. Il-ħajja kollha għandha l-konxu, anke biċċa ġebla, jien nara ġebla mal-art inkun għaddej fil-kamp jien nagħmel kwarta nħaċċassa lejha. Sewwa, anke meta tiċċassa tkun tlaqt inti. Jiġifieri inti taħseb sewwa li teżisti negative u positive energy u li kollox għandu point of energy li huwa connected. Issa, jekk aħna din fuq il-positiv, sawa, u l-negativ. Fejt il-0 point ta' sistema. Mela. Jiena l-ewwel ħanibda minn hawn, l-ewwel ħaġa, jiena mhux nemmen għax inti staqsejtni temmen, jien ma nemmen f'xejn. Assolutament f'xejn. Jiena naf. Dak li ma nafx, ma nitkellimx fuqu. Kif den nitkellmu mon wara l-kwinti, bejtejt li affarijiet li ma nafhomx. Jien fuq dawk l-affarijiet, jiena li naf fuqhom nitkellem ma ngħidlekx nemmenx jew ma nemmenx. Għax it-twemmin huwa thought form, frekwenza, smajta l-mod tal-kelma minn għandek, għat li smek hekk u hekk ta'. Ma jiena fejna fl-idina vera. Jiena lek meta kont qed nitkellem ma' Mirko, l-ewwel qatlu jiena meta nirriċerka, issa qasadni nirriċerka. Għax wasalt f'evoluzzjoni f'ħajt li warrab kollox. Jibda jeġi kollox waħdu. Sewwa, it-twemmin essaġġ hija forma ta' nazba oħra. Forma ta' jiena mhux għax nara akademiku jitkellem fuq it-television se nemnu għas xejn. Għas xejn ma nemnu. Jiena rrid nirriċer jistimulani ta' ovvjament nispira ruħi. Għax jiena l-pajjiena kien morġu mużew. Sewwa, u jibdew joruni relikwi antiki u affarijiet u hekk. Imbagħad nara bib wieħed magħluq ta' rid nidħol ġo dak il-bieb. Tgħidli għandek mużew sħiħ, rid nidħol. Moħħajek jaħdem jiena ċana għall-erf għandi kurżità kbira enormi li qatt ma nista' nissodisfa. Għalhekk tgħid l-podcast jiena ħabba l-kurżità.
U għet ikollok nis interessanti, għet ikollok studjużi u nis li għaddew minn esperienzi interessanti, ġifiri dan huwa kollu erf. U kollu esperienzi ta' nis illi jrid joħroġ bil-fors hemm barra għaliex mistax jibqgħu żejrin f'din in-nasba aħna ta' sistema anke toqgħod tisma' l-mod tal-kemm l-aħbarijiet. L-aħbarijiet kollha qed jgħidlek l-aħbarijiet qed jaqralek fuq script sewwa qabel ma joħroġ dan l-iskript. L-ewwel li għamlu bordis ma ħanejdu hekk li ta' tgħidix dik il-ħaġa, isma' niġa nispara warsa għajna jekk ngħidu. Kollox mixi fuq ir-rubini. Jekk tisma' l-battar kelma jidna l-iskript ta' dan il-partit, da jgħid fuq da, li da kollox ħażin, da kollox teb, tisma' liħor bil-kontra. Da kollox ħażin, imma tiegħu x'inhu jiġri f'din is-sistema? Ma jiġux, men. Ma jiġux, xofja. Ħanajlek għax kollox scripted li kollox orkestrat. Aħna fi żmien il-COVID. Meta konna niprotestaw, jien ħobb nitkellem għalaw ta' ġifieri, għax jiena ġenwin. Jekk suppost għandna l-libertà li nitkellmu. M'għandniex espressjoni tal-libertà għall-injorant tal-medjokru. U aħna qegħdin maġunin biex nisfnu iż-żifna tas-sistema sewwa nilabu l-logħba tas-sistema. Meta tidħol għall-espressjoni tal-libertà ma tistax, għax l-espressjoni tal-libertà qiegħda għall-medjokru dak li jmorru għand il-grocery u jgħidu fuq il-ġar x'inhu jiġux u x'mhux jiġri. Sewwa u kif ħan isprejja l-karozza u x'ħan nagħmel jien x'jinteressani jiena għajd l-verità lili. Għajd l-verità. Toqgħodx telha ddulli mal-lewża u tgħidli dawn l-affarijiet, għajd l-verità. Imma l-verità qatt misa jgħidu wielek. Għaliex għax din aħna qed ngħixu ġo nasba ġo din is-sistema. Illa x'jekk tiskopri lilek innifsek. Il-Knisja bye. L-edukazzjoni bye. Politika. Is-sistema medika bye. Il-politiċi l-ewwel li jitilfu ma bħal-Knisja. Illa il-Knisja ħanidħol fl-aspett tal-Apokalissi, sewwa. Il-Knisja msemmija ħafna fil-kittib tal-Apokalissi u insibu b'mod ċar kristall iswed fuq l-abjad x'hemm miktub għal xi qed tirreferi. Mela fi żmien l-imperaturi. Sewwa l-istudjus Irrenius li kien jgħix 130 sena wara it-twelid ta' Kristu, sewwa, dan għamel studju fuq l-iskrittura tal-Apokalissi, sewwa, illi allegatament din jinnaf ġiet miktuba minn Ġwanni, l-awtur tal-Evanġelu ta' San Ġwan, sewwa, daħat ma jafhom dal-affarijiet, illi fuq din l-iskrittura sakra, illa li veru sakra, xed tagħmellek profezija dwar se jiġu qed ngħaddu minnhom dawn l-affarijiet tal-bliħ dawn l-affarijiet sewwa. Imma dak iż-żmien meta kien għamel l-istudju Irrenius dwar l-Apokalissi, dan ħaseb illi il-bestji tal-Apokalissi allegoriċi bida jqabbilhom maċ-ċesrijiet ta' Ruma. Sewwa, u kien qal illi qabel ma l-New World Order jiġi fis-seħħ sewwa l-żmien li qegħdin f'dan iż-żmien aħna sewwa se jqajjem wieħed rasu mill-ġol-Knisja Kattolika. Se jkun hemm personaġġ illi għalih miegħu marbut is-sekwenza ta' 3 sittiet sewwa illa lix fil-Apokalissi hemm miktub illi the number of the beast is actually the number of a man. Mhux dal-Antikrist li qed jgħidu ġej xi alien u ġej xi ħaġa leha. Huwa bniedem bħalna, imma għandu awtorità. Minn hemm fuq, meta ngħidlek minn hemm fuq, biex bismewwiet. Minn entitajiet astrali, entitajiet negattivi, għandu awtorità u potenza kbira ma ninsewx illi l-Knisja. Għandek sigriet ġo sigriet, misteru ġo misteru l-Knisja Kattolika sewwa. M'hemmx taħwita, anzi għandhom kollox organizzat, kollox pjanat, din hija l-iżjed entità. Kif iridu mamma? Ovvjament. Għalhekk qed lek hemm it-taħwit. Għax kif iridu huma? It-taħwit naħseb qiegħed fil-moħħ tal-bniedem mhux qas jaf se jaqbad jemmen. Il-moħħ tal-bniedem mela jiena meta bdejt nittepja fil-Bibja, jiena studjajt il-Bibja tħalt fil-font ġifieri, u bażikament il-grupp tiegħi kollha speċifikajt x'hemm fil-Bibja u x'mhemmx fil-Bibja fuq aljeni u teknoloġiji u dawn l-affarijiet u profeziji u allegoriji. Mela persuna meta jiena bdejt naqra l-Bibja l-ewwel darba. Mela kif hawnhekk fil-Bibja u miktub illi Alla benvolenti, il-Knisja tgħidlek li Alla benvolenti u Alla jħen u bla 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 li titolbu jtik, imbagħad tidħol fil-Bibja. X'hawn miktub. Illi da ħareġ ordnijiet lil Mosè
U l-patriarki oħra biex jeqrdnu ġnus sħaħ biex jeqirdu l-trabi l-nisa u nisa ħobla u weqret bla remors ta' xejn, kisser u waqtol xemm miktub. Imma ma rridux naqgħu fin-nasba għax isma' xemm miżjed fil-Bibja. Hemm affarijiet veru interessanti. Għalhekk l-okkult ma tidhekx tkun tafu l-Knisja. Illa lix dawn huma allegoriji. Alla għatlek ma jeżistix. Iġifieri dawk in-nies li kienu jemnu fl-Allat, dawk kienu qed jadoraw aljeni, mhux Alla. Sewwa, aħna min qed nitkellmu dwar Alla, qed nitkellmu dwar in-natura. Dik li m'għandix rimors, dik li m'għandix rieda, dik li ma tikkastigax, dik li ma tippremjax, dik li toħloq u terġa' tiddistruġġi dak li ħolqot. Mhux bħal dak li ta' xar kmandamenti u għallek isma' jekk ma timxix mal-kmandamenti tiegħi ħajkun hemm il-konsegwenzi kif insibu fid-dottrini ta' Mosè. Sewwa? Ġifieri hemm ħafna affarijiet illi ma jagħmlu sens. Imma inti meta timplementa l-għodda l-okkult biex tidħol sewwa fl-allegoriji tal-Bibja inti jissib ħafna affarijiet li tgħid ara hawnhekk awwalla li jrid joqtol li jrid hemm mhix veru. Hekk hemm miktub ma dik biex tingannak. Hemm miktub hekk imma n-narrattiva qed titrikjak illa għaliex is-sens u l-intenzjoni tal-awtori sakri huma biex jaħbu l-erf, il-gnosis, l-eżoterija. Sewwa, xi jfissru dawn l-affarijiet mela? Għal-mod tal-kelma, inti qed taqra fuq Ġakob fil-Bibja u qed timxi man-narrattiva rajtu Ġakob għamilek fil-verità qed taqra dwar nerv fil-ġisem inti. U ma tafx. Vera? Żgur. Eżempju l-ħajja ta' Ġesu 33. In-numri kollha li huma assoċjati ma' stejjer bibliċi huma numri allegorika li għandu jaqsmu mal-ġisem tal-bniedem. Fuq li ma nerf jiġifieri. Fuq il-Vegas. Ħantik eżempju ċar kristall ħajfmu kulħadd. Fuq l-istorja ta' Ġakob jisa fuq tal-Vegas nerf għax dak Ġakob spiċċa ġol balena u xekk u l-balena jiġi fuq l-istonku. Allura mbagħad għandek estja vera. Tagħmel sens tad-dulur. Tagħmel ħafna sens. Għax il-Vegas nerf huwa dak li hemm il-liver, l-istonku kollox u l-oroloġija. Il-Bibja hija anatomija tal-ġisem. Inti meta taqra b'mod dogmatiku se taqa' fl-iżball, jew se ssir xettiku. Jew se ssir Kristjan fanatiku. Sewwa? Bil-box mentality, illi jgħidulek xi jgħidulek tittikwata u meta tikkwata tagħmel ħażin għax inti qed tikkwata xi ħaġa kelma b'kelma, litteralment, imma xi tfisser dik? Boq, mhix Ġakob, qasam ix-xmara, għat jaqsam ix-xmara biex iġib il-bramel. U mbagħad reġa' qasam biex iġib il-gaġġeġ tal-ħamim, mbagħad reġa' qasam biex iġib il-vażuni. Mhux dik l-istorja ta' ġo, le, ħantik eżempju ċar. Mela, it-12 tribu li msemmijin fit-Torah, l-ewwel 4 kotba tal-Bibja sewwa, hemm 12 tribu. Illi dawn it-tribu meta marru fil-Ġenesi, meta marru fid-deżert mhux fil-Ġenesi wara fil-ktieb tal-Esodu, marru fid-deżert dawn iffurmaw sewwa skont il-kalendarju astroloġiku Nord, South, East u West. Sewwa, issa it-tribu ta' Ġuda, it-tribu ta' Ġuda. Sewwa, għadet orjentata East. Lej in-naħa tad-dawl minn fejn titla' x-xemx. Illa li xi tribu ta' Ġuda hemm semmija fil-ktieb ta' Ġoxwa, fil-ktieb ta' Salamon, fil-ktieb ta' David, allegorikament illi se salva l-umanità, allegorikament. Issa n-nies illi żgarra u xxutjaw bil-kontra daqs l-Iżraeliti fl-istorja tad-dinja mawx. Sewwa, imma allegorikament l-Iżraeliti qed jirrappreżentaw il-bniedem, l-umanità, allegorikament, mhix veru, sewwa. Bħal meta qed ngħidu l-ewwel semmejna Luċifru. Luċifru mhux entità veru, ma teżistix. Babawda, sewwa, fantażma, ma jeżistix. Rappreżenta l-konxu huwa veru. Fejn għandek inti l-left hemisphere u right hemisphere. Ir-right hemisphere hija fejn inti tittepja f'meditazzjoni, tuża biex tittepja konxjament. Imma il-left hemisphere hija l-akademika, li taqra li tittara l-istampi, qed tifhem, hija dik li twaqqak fin-nasbaħ tas-sistema. X'qed tgħid il-positive u energy, negative, positive u negative jisu.
Iwa kollox pożittiv u negattiv għal fuq hemm misfel għal abjad hemm l-iswed għal tajjeb hemm il-ħażin kollox għal kisa hemm miskun. Id-dinja magħmula minn opposti, infatti għalhekk għandek il-Baphomet jipponta hekk. Dak huwa simbolu simbolu okkultist tal-oppożizzjonijiet, sewwa tal-oppositions. Issa ħankompli dwar dik l-allegorija ta' tribujiet. It-tribujiet iffurmaw skont sewwa l-erba' tirjaħat primarji. U fin-nofs kien hemm l-Ark of the Covenant. U l-Ark of the Covenant x'inhi? Il-pineal gland. U l-pineal gland qiegħda ċirkondata b'12 il-cranial nerve. Fir-ras tal-ġisem. Fir-ras tal-bniedem uman, sewwa, mela għandek il-cranial nerves u għandek il-pineal nerve, imma mhux qed jgħidlek l-iskrittur sakru. Il-pineal nerve qed jgħidlek l-Arka tal-Covenant. Dikon naf ta' 12 nerv. Ħanejlek għaxiex. Għaxin la saqfar u n-nis u l-annimali kollha biex tindun hekk mara jew raġel bil-labra fuq raqsa. Jekk iddur ċirku mara, jekk timxi hekk raġel. M'għandix idea fuq annimali, ma minn hemmhekk skoprejt li l-moħħ ikun hemm 12 nerv imma jaħdmu b'mod differenti. Fuq annimali ma nistax ngħidlek ma tħallx fiha dik imma fuq umani anke meta tkellimt ma' niftakar kont tajt teżi tiegħi kont mort l-università, kont iddiskutejt f'xi żewġ sessjonijiet ma' Dr. Xkembri Wizmajer ilu dat ngħidlek xi 13 jew 14 sen ilu. Dwar din it-teżi kienet imbagħad ġiet ippubblikata dwar il-martieru ta' Ġesu sewwa għalkemm jista' jkun karattru veru storiku, jista' ma kienx karattru storiku, Ġesu. Jien għamilt analiżi dwar di, ma jenkomplu ma nitħrix ħafna affarijiet għax nies ingerfxuhom. Jenkomplu nidħlu daqsxejn fis-simboliżmu tal-Bibja. Illa għaliex il-Bibja tant hemm affarijiet, eżempju, 33. Sewwa, huwa numru simboliku illi jirrappreżenta 33 vibra fl-ispina. Sewwa 33 jgħidulek meta Ġesu miet salbuh. Mela twielet ovvjament 1 AD u wiesa 33 AD. Sewwa, mela għandek il-miġja ta' Ġesu. Aħna hawnhekk għandna żejt. Sewwa. Jekk tidħol fil-karti medjavali, okkultistiċi jissib di grave digger. Il-pala tiegħu qiegħda forma il-ladma hawnhekk. Sewwa. Issa mbagħad għandek il-handle, l-ispina, sewwa, di grave digger. Sewwa dawn huma kollha simboli okkultistiċi jekk ma tkunx taf bihom, jekk ma tużax ix-xjenza okkulta, ma tistax tinduna x'hemm jekk jien ħantik marfa, ngħidlek ħaffer li toqbaw, u ntik marfa. U tibda tħaffer int u tħaffer li molek. Tgħid isma' sib blata ta' ngħidlek kompli ħaffer u inti ma tistax taqbad. Irrid intik ġiger jew JCB biex tħaffer, l-għodda propja rrid intik biex tħaffer jekk ma ntikx l-għodda propja, m'intix se ssib. Darba minnhom kelli diskussjoni il-monasteru jew konvent il-Forjana, x'ismu Fra Martin tal-Kapuċċini, sewwa, ilu wkoll dan xi 15-il sen ilu għalli inti qed taqaf iżball għalli qed tinterpreta il-Bibja għalli b'mod xjentifiku, għatlu għalli għax il-Bibja spiritwali, għalli eklum barra li spiritwali hija militareska wkoll, fija politika. Eklu, fija ħafna okkult. Fija deizmu. Oppressjonijiet. Teknoloġija. Eklu, ħafna xjenza ġo, eklu kif ħanibda nifhem il-Bibja minn aspett reliġjuż, eklu bina qaf in-nasba. Għalli lieta għalli x'inti m'intix qed temnu lill-Alla, eklu ġifier il-Bibja l-kelma taqli mhux hekk. Eklu dik li tajdu intkom lin-naġa, skużi l-kelma, eklu lill-Bibja l-kelma, eklu l-Bibja hija l-anatomija tal-bniedem. Int kif se tuża il-ħajja, kif se tuża n-natura. Infatti daw is-secret societies kollha jipprattikaw l-okkult u ma joqgħodux jieħbew wara subajhom kollha kemm hu marx għax okkult hija l-għodda biex inti tiskopri l-potenzjal kemm tal-ħajja, kemm tiegħek innifsek u kemm tan-natura. Aħna qed ngħixu f'xenarju illi rridu nittepjaw, rridu nħaffru biex insibu, ma rridx noqgħod nibbaża ħajti fuq dak li tbella li s-sistema bħal l-aħbarijiet, bħal inna fl-istituzzjoni medika, bħal marajna fil-COVID,
Kien hemm dawn l-industri farmaceutiċi telliqa minnhom bejniethom min se jipproduċi l-vaċċini l-ewwel. Min daw jekk tara r-revenues tagħhom fl-aħħar mill-aħħar daw saru kollha mhix saru komplew isiru biljonari. Telliqa għal-kura l-kanser. Dil-ħajja dan kollu li għaddej minnu, da kollox. Ġifieri li qed naraw bajnejja u da. X'inhu, xi jfisser għal xi dan kollu. Mela. Il-purpose. Mela. L-intenzjoni dejjem ovvjament kif inħossa jiena. Sewwa, mela. Bħala bniedem. L-intenzjoni ta' din il-ħajja hemm dawn ir-reliġjużi li jekk toħroġ tistaqsihom fi triq b'mikrofonu tgħidilhom isma'. Inti taħseb illi fija xi raġuni din il-ħajja, taħseb illi jien nafsa qed tgħix u qed tmut u spiċċa kollox. Iva, mbagħad mhux Alla jaf u mela. U dik hija r-risposta ta' daw il-persuni illi ilhom isegwu jien naf dottrina ekklesjastika għalhom orhom. Jiena nħoss illi kif għad fil-bidu il-ħajja tant hija infinita illi din hija jiena nħobb inħares lejn il-ħajja bħala sistema skolastika. Sewa, meta konna alġi miljuni u biljuni ta' snin ilu, mhux fuq din id-dinja, sewa, fuq din oħra, ġo galassi oħra. Imma aħna il-konxju tagħna u r-ruħ tagħna. Aħna ma dejniex din il-ħajja. U żgur, aħna infiniti. Aħna spiċċaw qatt. Infatti s-simbolu tal-Alla għalhekk għandek miktub Know thyself and you will know God, għax aħna Alla. Meta Ġesu lill-Iżrael il-Lut għallhom intkom Allat. Litteralment Allat qed jeskludi l-ġisem, qed jirreferi għal propja ent. Għallhom intkom Allat. Daw ereżijiet, daw sakrileġġi li qed tgħid u qabdu jwadbu l-ġebel. Alla mekk hemm miktub fl-iskrolli ta' missirietna li aħna Allat. Aħna magħmulin in the likeness of God and in the image of God. Allora kif aħna ma nistgħux nagħmlu dawk l-affarijiet illi jagħmel Alla? Mhux gods. Li ma mhux qed nirreferi għall aljeni jiena. Le għax hu jgħidlek. Kien hemm gwerra. Sawa fl-ismawiet. Allura meta kien ħajinħoloq il-bniedem għalejja nagħmluh fuq l-immaġni tagħna, mhux fuq l-immaġni. Imma aħna qed nitkellmu fuq il-ġisem f'dan l-aspett imbagħad. Jiena mortlok oltre fuq il-konxu fuq il-ruħ. Ne mhux astral. Fuq multidimensional. Le, għajt li tittajt inti. Jekk għandek xi ħaġa tixtieq taqsam għad-nies li ovvjament ta' informazzjoni tajba. Le, di interessanti li qed tgħid. Ħantik naqra il-ħin tiegħi sajjan. Ħantik naqra il-ħin tiegħi. Kompli anzi, dik id-domanda xed vera sewwa tgħid kifin, anki dik il-biċċa xogħol li alla fuq l-immaġni tagħhom għax wieħed fuq l-immaġni tagħna mela miktar minn wieħed. Eżatt, imma aħna mela, mejjena meta bdejt tqattajt u tkissirt fuq il-ktib tal-Ġenesi, għandek liet verżjonijiet. Għandek il-verżjoni mitoloġika. Sewwa, għandek il-verżjoni fiżika u għandek il-verżjoni spiritwali. Xiġifieri? Mela, għandek il-verżjoni mitoloġika fejn jidħlu dawk li msejħin dik il-koalizzjoni ta' razzes differenti ta' aljeni. Sewwa? Illi fl-iskritturi Sumeri jissejħu Anunnaki. Sewwa? Il-Vaders tal-Indjani. Kif? Il-Vaders tal-Indjani. Eżatt, infatti nsibuhom ħafna ċiviltajiet differenti. Eżempju, jekk għal-mod tal-kelma Tot, l-Eġizzjani jsibuh bħala Tot. Il-Majja kienu jsibuh, l-Olmek kienu jsibuh bħala ta' Machu Picchu. Quetzalcoatl. Tifhem, u t-tnejlu ma ġifieri bir-rix u hekk l-istess tirreferu għall-istess għal meta jgħidulu qed isejħru bl-istess isem għax lingwi differenti u ċiviltajiet għalkemm ħarġu mill-istess l-Eġizzjani u s-South Amerikani dawk l-istess sewwa. Totħa kolonja u stabilixxa l-Olmek 5000 sena ilu sewwa hemmhekk, imma nkomplu fuq il-biċċa xogħol ta' l-immaġni. Ta' kollox tal-ħajja, inti kif tara l-ħajja. Ħankompli nevolvi daqsxejn.
Hemm tliet aspetti kif tħares lejn il-kreazzjoni sewwa, għandek l-aspett mitoloġiku illi jinvolvi l-alien ma xiex inħarsu leħ bħala mitoloġiku. L-istess ħaġa, il għaliex dawk in-nies kienu jesprimu ruħhom dak iż-żmien kienu jużaw ħafna in-natura biex jispjegaw xi ħaġa. Bħal meta eżempju kien hemm Ezekiel sewwa fil-plane fejn ixmara ċebar u kienet jispjega kien hemm sighting ta' UFO nieżel sewwa da beda jipprova jispjegah bl-element tal-maltemp, bl-element tal-istorbju. Mhux qed jispjegah b'terminoloġija kif nispjegaw l-lum nespremu għax illum evolvejna fil-lingwa sewwa. Rota ġorota. Allura dak iż-żmien jgħidlek and the spirit of God was in the wheels and the wheels were turning by themselves. Allura inti meta tgħid imma da x'inhu qed jipprova jpenġilna. Diskrizzjoni ta' Eljon. Ħafna simbolizmu u fl-istess kien il-mitoloġija meta tibda tħaffer b'dawn l-għodot illi ma jħallukx tuża, inti tibda tgħid daħt jara xi ħaġa illi mhux normali. Eżempju mhux normali, hija normali, aħna ma drajniex normali għax aħna omja. Is-sistema mietna, infatti għadna niddubitaw. L-aljeni jeżistu jew le, mhix ovvja l-ħarż qegħdin weħedna, Ġesu. Mela għandek univers mhux infinit, insomma, ma vast, kolossali. Aħna qegħdin speċjali. Ġifieri din diskussjoni tantija bla bażi li aħna qegħdin weħedna daqshekk speċjali aħna din id-dinja weħedna ġifieri ma tiffunzjonax ma għandek ecosystem tal-univers sħiħ qed jiffunzjona bejna biżda. U dinja f'għajnija, kissirnija. Immaġina, hemm barra mifquh bl-aljeni u aħna jisna din ġo ħabsa. Aħna ġo ħabs. Infatti, hemm aljeni wkoll qegħdin ġo ħabs. Mhix aħna biss, il-battalja hija bejn is-Swidija u d-dawl. Hija universali. Illa li kemm hu aċċettat il-ħażin u aċċettat l-abjad. Mingħajr l-abjad ma jistax ikun hemm l-iswed. Mingħajr il-ħażin ma jistax ikun hemm tajjeb u mingħajr tajjeb ma jistax ikun hemm ħażin. Sewwa, inti fil-ħajja għandek regola waħda. Illi inti titpatti għal konsegwenzi, imma ma għandek il-liber inti titwiled bil-free will. Sewwa, oqtol għamel li trid, tista' toqtol ovvjament għandek il-liġi illum. Imma kieku kont immaġina mawx liġi. Il-ħajja, il-konxju, l-infinità li jsejħulu Alla reliġjużi ma għallekx toqtolx, ma għallekx għamel li trid għamel, literalment li trid. Ħajja tajba, jew le. Oqtol imma sakraħ, anzi għajmu werġuqlu. Ma tagħmilx differenza, inti mbagħad se tpatti għalih. U dan idħol fih daqsxejn fid-dimensjoni astrali wkoll. Sewwa, qed naqbeż fuq ħafna affarijiet qed ninnota mhux qed nikkonkludi l-ebda waħda. Ma deħ nikkonkludija. Mela meta persuna tikkommetti rejat, ovvjament fis-sistema fiżika inti se tpatti għaliha tingħata l-ħabs, sentenza xi ħaġa tifhem, imma mbagħad oltre minn hemmhekk aħna se mmorru wara l-ħajja, wara l-immutu, anzi ħanorbot ma' dik li staqsejtna kif tħares lejha, x'in il-perċezzjoni tiegħi bħala ħajja. Sewwa, inti peress li aħna ilna nevolvu ħajja wara għal miljuni kbar ta' snin, sewwa, stajna ma konniex f'din id-dinja wkoll għażin il-galassja, inti meta tispiċċa ħajja se tibda ħajja oħra. Mhux fl-istess ġisem u mhux fl-istess moħħ. Għaxiex, għaliex il-ġisem se jirretorna. Jerġa'. Għandek ċiklu sħiħ. Il-ġisem huwa prodott tad-dinja mela jerġa' jirritorna fid-dinja. Sewwa? Temmen fir-reincarnations. Mhux nemmen. Jiena l-għamilt l-astral body naf xemm. Sewwa? L-għamilt l-astral projection naf xemm. Ġifieri din mhux qegħdem mal xejn, l-astral qegħdem mal xejn din sortajta hekk. Unsertat li biss li qiegħda għand kulħadd. Tista' jagħmilha Mirko, jista' jagħmilha kulħadd. Accessory. Għal xiex? Eżatt, hija aċċessor għalik, hija biċċa għodda għalik biex inti tiskopriha. U tuża, u qegħdem biex tuża biex tqawwel lilek innifsek biex tkun taf xemm iżjed għax inti kienet waħda mill-openings tiegħi. L-out of body. Kelli d-dubi wkoll jiena l-alla Madonna qed. Tgħidħlhom ta' serjetà. U hekk meta tibda titrevelja l-emmolaw. Ovvjament inti tħarnesja ċertu kontrolli. Bija jiena eżempju qatt m'għandix dak il-kontroll għalkemm għamilta diversi drabi imma m'għandix jiena nħalli nnifsi jitlaq fejn irid. Sewwa, imma hu min jgħidlek isma' joħloq intenzjoni qabel ma jagħmel out of body, irid immur jien naf
fi żmien il-piramidi. U mort għaliex kollox parallel. Il-ħajja hija parallel, passat, preżent u futur, kollox parallel. Nista' naċċessa, infatti dawn is-sistemi underground sewwa dawn kollox jevhom dal-affarijiet għax l-okkult huma jprattikaw ma lek ma jħallux kif qedlek l-ewwel. Ibeżżaw bluċifru bl-okkult biex ma tużhomx inti, ħalli jużaw huma u jikkontrollaw lilek. Allura l-idea tiegħi li aħna din ngħixu ġo simulation jista' tagħmel Iva, ħafna tagħmel sens għaliex għandek teknoloġija, għandek ix-xjenza. Mela, in-natura tista' tiskopri biha it-teknoloġija ġdida għal mod tal-kelma teleporting networks. Sewwa, inti tista' hemm teleporting, hemm network ta' teleportis, ta' teleportali, sewwa li huma naturali. Imma jekk inti tiskopri it-teknoloġija fin-natura stess billi tuża dawn l-istess sodod titteppja fin-natura stess, inti tista' toħloq network ta' teleportals ukoll inti telenetworking. Infatti, insibu fil-Bibja wkoll fil-Ġenesi isemmilek diversi teleportals. Sewwa, portali, u wieħed minnhom huwa Babylon. Babylon fiha 3 kelmiet. Sewwa, Bab, li nifhmuha bib, Bab, Lord, on, smewiet, Bab il-on, gateway to God in heaven, portal. Portal da, bħal Giza. Giza hija portal. Ieħor. Sewwa, ħafna portali hemm għandek Bermuda Triangle, anke hawn Malta, eżempju il-Knisja tal-Mosta kienet ġiet mibnija fuq tempju. Tal-Mosta? Iva, anke l-katedral ta' Xew tempju. Anke l-katedral ta' Għawdex fuq tempju mibni. Ukoll xew tempju ieħor. Illa għaliex il-Knisja dejjem issib. Il-Knisja lek tipprattika l-okkult. U għandha librerija, biblioteka taħt il-Vatikan illi huwa estensivament mili enormi. Sewwa? Din enormi din il-biblioteka, dan kollu serq li sar fi żmien l-imperi, l-imperaturi sewwa, u mbagħad ovvjament ħadet over il-Knisja Kattolika u komplit iġġemma r-relikwi u ġemma t-talizmani u skritturi u tavli tal-kristallu, tavli tal-emerald, li jkun fihom incantation, li jkun fihom affarijiet tal-bleħi, koll għandhom xaqsmu mal-okkult, koll għandhom xaqsmu mal dak li nsejħulu paranormal. Imma dawn is-sistema tafhom. Imma lilek tgħidlek daw fantazija. Mhux inti dejjem tbedek. Ħallihom għall-lama. Lilek dejjem inti jekk ma tiskoprix lilek innifsek, sewwa, inti dejjem se tibqa' hemm taħt. U dejjem għandek l-ispak marbutin miegħek ħalli s-sistema tibqa' timmanipulak u tagħmel li trid bik, jiġifieri. Rigward dan il-ktieb, kif? X'tgħidli dwaru? Fallen Seraphim. L-istampa interessanti. Daka. Tal-ostja. Fallen Seraphim. Fallen Seraphim. Huwa li semet jirreferi primarjament għal dawk l-entitajiet illi kisru liġi tal-imperu tal-alieni. Sewwa, mela, qabel ma kolonizzaw lilna daw l-alieni, sewwa, issa nixtieq nagħmel distinzjoni oħra. Alieni u extraterrestrials mhumiex l-istess. Mhux l-istess ħaġa. Differenti. Le, alieni huma tad-dimensjoni fiżika. Extraterrestrials huma multidimensional entities. Mhumiex alieni. Sewwa, jiġifieri daw jistgħu jkunu preżenti f'kull dimensjoni dejjem ikunu home. Dejjem ikunu ġodar għalhekk multidimensional beings. Extra isimha magħha. Extraterrestrials. Multidimensional beings. Alien għalhekk insejħolu alien għax jekk jiena immur fuq Mars jien ġejt alien stranġier. L-moħħ ta' furnar. Mela, fil-kodba tiegħi tħall dwar dan kollu ħafna iżjed. Ħafna iżjed sewwa, dejjem minn aspett storiku, dejjem minn aspett eżoteriku. Għandek xi ktieb apposta fuq hekk? Jien ippubblikajt għandi 700 kodba, 700 kodba, 7 kodba ippubblikati sewwa, u daw tħalt fihom. Minn dawn l-aspetti li narawhom bħala nies kif maqbudin ġodin laqbuta, kif semmejt inti ġodin laqbuta sistematika, sewwa, qegħdin hemm biex persuna li taqra l-ktieb, l-ewwel ħadd għajna ħin fetħu la daqsek, u meta tibda tidra tbdejt
Ejwa veru, ta' Astra, darba ħassejtek, darba ġralijek, darba għaddejt minn di, mux neċessarjament ma paranormal tħalt fih ukoll sewwa, imma hemm dawn affarijiet fir-realtà tagħna fejn aħna fil-verità aħna maqbudin. L-ewwel semmejna l-battalja universali u san kompli nevolvi daqsxejn fuq Fallen Seraphim. Aħna qegħdin f'battalja universali bejn l-iswed u l-abjad, it-tajjeb u l-ħażin, sewwa. Issa, aħna l-aljeni, il-ħżiena negattivi li qegħdin mejjuna minn entitajiet tar-raba dimensjoni literalment demonji, sewwa. Tgħidli ma di mhux ħaġa reliġjuża ta' dogma, demonji le, demonji jeżistu. Id-demonji jeżistu veru, dawn qegħdin ġo dimensjoni astrali. Ħan nispjegalek. Mela, immaġina inti, sewwa, for visuals disantilek biex il-moħħ jifhimha. Sewwa, immaġina għandek jiena nista' naqbad il-dimensjoni astrali. Sewwa, issa minn nofs il-fuq għandek dawk il-pjanuri illi iżjed ma titla' iżjed ikunu tajbin. Min nofs l-isfel. Din ovvjament biex jifhem l-moħħ ma jfissirx li qiegħda hekk. Sewwa għax il-ħajja ħafna iżjed komplessa minn hekk. Min nofs l-isfel għandek dawk il-pjano li iżjed ma tibqa' nieżel iżjed tinżel ġara bissi ġoswidija. Inti għandek ejja nitkellmu mir-rigward ta' is-sistema tagħna li ngħixu fiha. Għandek jekk persuna kommettit rejat, intbatet il-ħabs. Issa għandek setturi ta' ħabs differenti għal min forsi jinnaf seraq mhux se titfgħu ma' min la mass murderer għal mod tal-kelma totalment differenti sewwa. Allura hemm id-densitajiet differenti jekk inti għamilt ċertu rejat fil-ħajja ċertu kriminu inti se tmur se tinħasel hemmhekk. Sewwa bin-nar, mhux nar ta' din id-dinja, imma nsejħlu naqalek purgatorju li ġeja il-kelma tu purge ġeja mill-kelma latina purgatorju. Sewwa, purging li tnaddaf, qed tinħasel inti, qed tneħħi il-densitajiet tiegħek illi daw li qed iwaħħluk f'dak il-pjanura sewwa inti tmur hemmhekk wara l-ħajja, mhux wara l-ħajja, inti qatt ma tmut fil-verità ġismek jitlaq. Inti tmur hemmhekk biex tippurifika ruħek, titlesta ħalli terġa' tibda. Ġo ġisem ġdid, b'moħħ ġdid imma l-istess konxju. That is just a concept. Eżatt. ċiklu. Aħna ċiklu. Infinit. Alla. Ma nifqu Tifhem? Il-ħin kollu. Ħajja wara l-oħra. Issa kieku dan kollu li jiġri jiservi għal oġġett wieħed. U aħna din ġo simulation. U dil-esperjenza tagħna s-sofferenza, id-dwejja u l-affarijiet kollha, l-emozzjonijiet kollha jmorru kollha ġo server biex jitmal da server. X'taħseb fuq? Jiġifieri jekk inti l-emozzjoni, l-iktar emozzjoni li jħoss il-bniedem hija s-sofferenza. Sija meta pereżempju tolqod saqajk naf mal-kamudina u tiġbed dawa ta' Kristu, sofferenza. Jew jien naf jew tilab xi karta tal-futbol tkun l-aħħar naqra u taħxi jaħxiulok xi tim, sofferenza, fim? Jew xi ħadd talaq xi ħadd, fim? Sofferenza, fim? Issa immaġina dak jinġabar kollu imur ġo post wieħed biex jitma' dak li jsejħulu Alla, is-server, bħalma nsejjaħlu jiena s-server fim tal-kompjuter. X'taħseb fuq? Qatt ma ħsibt fuq dan il-kunċett minn dan l-aspett kif qed tissemmija inti, imma li hemm żgur il għaliex meta tibda tittepja b'ċertu spiritwalità, inti ssir taf, mhux temmen jew teorizza sewwa, issir taf. Li hemm żgur illi dik li tissejħ bl-Ingliż Akashic Records. Nimmaġina li smajt biha. Mela Akashic Records hija. Ma nafx. Huwa bażikament il-konxu tiegħek. Kulħadd għandu konxu, imma mbagħad hemm collective consciousness. Sewwa, issa, inti il-memorji tiegħek mhux ta' din il-ħajja, ta' kull ħajja li jgħixt edin preservati ġol l-Akashic Record tijak. Inti tista' taċċessom tru meditazzjoni. Jiena nista' nkun naf min kienu ommi u missieri f'ħajja preċedenti, illi jista' jkunu ħuti f'din il-ħajja,
Li tfal tiegħi kienu eżempju jinnaf 200 sena ilhom u missieri. Kollox relatata x'aħna nażlu l-xulxin. In between lives bejn ħajja u aħna nażlu l-xulxin. Sewwa? U aħna nażlu x'irridu nesperjenzaw. Issa ovvjament inti tevolvi. Tevolvi skont il-konxu tiegħek. Jekk jiena f'din il-ħajja kriminal, sewwa, jew ħana nispjega minn aspett materjali jekk jiena f'din il-ħajja kelli kont edik tal-mod tal-kelma drogi, sewwa. Issa, u din hija xi ħaġa li weħlet miegħi. Illa il-moħħ huwa trappola, sewwa, mhux fejn tidħol l-intelligenza. Mhux fejn jidħol il-konxu, għax il-konxu huwa l-infinit. L-intelligenza xi kultant tiġi suppressata mill-injoranza tagħna stess. Għax jiġri, inti tiġi overpowered mill-emozzjonijiet tiegħek stess, mill-bżonnijiet tiegħek stess, għax tibda tgħid imma jien għandi bżonna drog, għax dik se toħroġni minn dik il-ħaġa, u s-sigaretti jirrilassawna f'rom dal-affarijiet. Tiġi attaċċata miegħek di, sewwa, u ma tkunx titlaqa. U tagħmel x'tagħmel tipprova kemm tipprova ma tkunx titlaqa. Għax jiġri. Meta tmut, inti din se toħodha miegħek għax qiegħda ġol konxju tiegħek. Tgħidli imma il-moħħ ma jmutx iva, imma l-konxju juża l-moħħ. Sewwa, il-moħħ peress li huwa organu tad-demm u l-laħam fiżiku, dak isir trapp. Isir trapp, sewwa, imma l-konxju tiegħek, infatti l-ispirtu huwa l-konxju. L-ispirtu, ir-ruħ hija l-ħajja. Eva hija l-ħajja Eva. Sewwa, għalhekk meta ħadet it-tuffieħa u s-serb Alla ħowda. Alla mhix veru tmut. Alla x'kif tuħadeżat ħasser taf dak li jafu l-allat. Allegorikament, set esperjenza l-ħajja. Inti jekk ma set esperjenza mhix ħasser taf. Bħal dil-fażi li għaddejjin bħalissa. Aħna esperjenza għadhem esperjenza. Bħal met li inti wara kwinti qed li kulħadd tifittex fi żmien il-COVID fuq l-alien u l-affarijiet l-oħra. Żgur, aħna minn wara l-COVID kien hemm ħafna nies, ara jiena kont nitkellem ma' persuni qabel il-COVID. Sfortunatament kienu maqbuda fil-nasba tas-sistema sewwa. Nis xettiċi fuq ħafna affarijiet sewwa, illum fetħu totalment moħħhom daw qed ħarsu lejn is-sistema, lejn l-aħbarijiet, lejn il-politika, lejn ir-reliġjon minn lenti totalment differenti. Għax inti meta esperjenzajt xi ħaġa negattiva, sewwa l-internet tajjeb sa ċertu punt, jiena ma nafdax. Sewwa, hemm affarijiet tajbin, ovvjament, ma nix nitfa' l-internet kollu f'kappa ħażina ta' hemm affarijiet li huma tajbin. Imma jiena kif għatlek meta nirriċerka u nagħmel l-internet nagħlqu ma jiena taf kemm jibgħatu li links ta' fuq YouTube ma narax wieħed minnhom. Kemm jħodlok ħinek biex tikteb kif? Jħodlok iż-żmien nasib għall-ostja. Ħanejdlek minn dawn l-aħħar 10 snin l le, forsi f'sena u nofs nikbu ktieb. Għax nikteb biss, ma nirriċerkax. Tgħidli ġifri toqgħod toħlomhom l-affarijiet le, għax nafhom diġà. Tafhom diġà. Diġà nafhom l-affarijiet għax inti meta tibda tittepja fik innifsek, sewwa, u tibda tkun taf x'in il-ħajja, u ħafna profondi, eżempju, hemm affarijiet ma nistax nispjegahomlok verbalment, għax il-moħħ sa jikkrolla. Ma nafx kif ħanaqbad nispjegaħilek, tant aħna komplessi aħna sewwa illi Memx lingwa, għax il-lingwa hija limitata sa ċertu punt ukoll, memx hemm affarijiet bħal imħabba li ma tistax tispjegaw. Sewwa jekk jiena nħobb persuna u inti tgħidli isma' ma xi tista' tispjega l-imħabba. Kif ħanaqbad nispjegalek sabiħ, ngħidlek inti tesperjenza biex tħoss eżatt xi tħoss imma ma nistax nispjega. Tkun selfless. Kieku vera tħobb biex tħobbi xi ħadd tkun selfless. Ħanejlek għal xiex. Jekk xi ħadd ikun in an extreme situation, sawa, l-unika soluzzjoni kif tipprova jekk xi ħadd ikun xi ħobbi xi ħadd ieħor huwa jekk jiqpax jikdem idejh sakemm joħroġ id-demm. Hemmhekk tkun taf għax il-bniedem u mbagħad meta ikun kapaċi jikdem idejh il-bniedem u joħroġ blidja, hemm ikun selfless għax ikun free of everything. Dik tkun imħabba. Process. Għax il-pija l-bniedem egoist u jrid jara kif ħajjejx. Imma mbagħad ikun hemm pereżempju persuna jew oġġett jew ħamiema bħal Nikola Tesla, fim, li l-bniedem ħajtija dak kollu li jista', jiġifieri jiġi selfless. Dik tkun imħabba. Imma trid titgħallem tħobb lilek innifsek. Mhix dejjem.
Iva, bil-fors. Mhux dejjem. Jekk ma tħobbx lilek innifsek, ma tistax Jekk tħobb lilek innifsek, awtomatikament ġej egoist. Ħalejlek għajxiex. Le, mhux minn dak l-aspett imma minn aspett spiritwali. Minn aspett Mhux minn spiritwali, aspett iva. fiżiku, inti Iva. jekk inħobb li l-nifsi nixbed dejjem lejja, le, mhux minn dak l-aspett. Le, mhux minn dak l-aspett. Jiġi egoizmu, ma mill-lat spiritwali iva. Mela, l-ewwel jiena xirrid nagħmel biex nilħart ieħor, irrid nkun b'saħħti biex nilħaq. Jekk jiena għal-mod tal-kelma rajt inċident sewwa u da ma jistax jinfetaħ minn hemm. Għal-mod ta' eżempju ta' b'mod allegoriku, jiena rrid insaħħaħ li l-nifsi irrid inkun lesta li għadi psikoloġikament, mela l-ewwel ma rrid inħodd, l-ewwel ma rrid nagħmel attenzjoni fuqi biex ngħin. Mela jiena rrid nibni li l-nifsi l-ewwel biex inkun nista' ngħin. Jekk jiena dejjem qed inħares lejn ħaddieħor qed nabbanduna li l-nifsi, kif se mmur ngħin jekk jien m'għandi esperjenza ta' xejn. L-ewwel li ma rrid nifoka fuq in-nifsi. Irrid nibni li l-nifsi, rrid nkun psikoloġikament b'saħħti, spiritwalment b'saħħti u fiżikament b'saħħti. Jekk jiena se nifoka biss fuq in-nies, sewwa, se nkun totalment selfless kif attent imma minn aspett fiżiku. Ma nista' ngħin lil ħadd jiena, għax jiena kif se naqbad ngħinu jekk ma naf xejn da. Jekk m'għandix gazz. Sewwa, jien irrid inħobb li l-nifsi l-ewwel, irrid nagħllem li l-nifsi, irrid nimmasterja s-saħħa tiegħi minn kol aspett immaġinarju. Ekku, għax hekk nistgħu ngħinu xulxin, aħna kif qed nagħmlu aħna llum. Int għajna hawnhekk ġo dan l-istudju. Naqsmu l-idejat. Li esperjenza aħna u l-esperjenzajna aħna u li talmu aħna rridu nifirxuhom man-nies, imma l-ewwel irridu nitgħalmuhom aħna. Jekk ma nafx xejn ma nista' naqsam xejn ma' ħadd jiena. Ġiet interessanti. Mela, biex nikompli lek fuq dak il-ktieb, Fallen Seraphim. L-imperu sewwa ta' dawn li msejħa alieni kellhom regola illi ma jistawx jagħmlu sess sewwa jew inkella ma jistawx minn aspetti ma jistawx jgħaddu informazzjoni lil prokreazzjoni tagħhom, mhux lil kreazzjoni, lil prokreazzjoni. Għax prokreazzjoni? Illa lix dawn lilna ma vventawniex. Għamluna minn xi ħaġa. Kellhom bżonn xi ħaġa oħra biex jagħmlu lilna. Sewwa? Faċilitaw ix-xogħol. Użaw il-ġenetika biex jagħmlu lilna, sewwa. Issa l-ispirtu mhux huma għamluh il-konxu. Mela mhux huma għamluna, għax imbagħad once li inti tagħmel darba inti tagħmel ġisem. Sewwa, minn aspett ġenetiku, mbagħad ir-ruħ u l-ispirtu huma jsibu triqthom għal ġo fih. Dak m'għandhomx jasmu, huma il-ġenetika għandha x'taqsam mal-ġisem. Sewwa, issa. Kellhom dawn iż-żewġ regoli. L-ewwel semmejt waħda, ma ħanevolvi għal tnejn. L-ewwel waħda li ma jistgħux jagħmlu sess mal-prokreazzjoni tagħhom. Sewwa, jiġifieri jekk jien avventajt razza, prokreajt razza ma nistax nagħmel sess magħha, illa għaliex se nikkorrompi d-DNA, se nikkorrompi d-ġenetika tagħhom. Sewwa dik għandha tkun razza pura kif intenzjonata li ssir. Mela allura jekk se jiġi xi ħadd minn din il-koalizzjoni se jagħmel sess magħhom, se jikkorrompi li l-esperiment kollu. Sewwa, infatti għalhekk insibu illi Alla inkazza fil-ġenesi, sewwa meta l-alien jibdew jagħmlu sess mal-bnedmin. U mbagħad li żjed meta kien hemm dawk li msejħa Fallen Seraphim u taw l-erf lill-bniedem. Illa lix daw kienu żewġ regoli universali tal-imperu tagħhom, l-imperu kosmiku, sewwa, l-imperu pirata, għax daw pirati kosmiċi kienu jikkolonizzaw, sewwa sistemi solari, sewwa. Meta dawn kisru dawn iż-żewġ regoli, fil-Bibja nsibek b'mod dogmatiku, b'mod reliġjuż illi Alla dak tal-10 mandamenti tafaħħom l-infern. Dawn kienu nies bħalna dawn l-alieni, nies tad-demmu l-laħam illi jħobbu jesperjenzaw in-negattività, jesperjenzaw l-emozzjonijiet, sewwa l-imħabba r-rabja, qed tifhem il-ferħ. Daw kienu nies letteralment bħala imma evolvuti iżjed xjentifikament, teknoloġikament u spiritwalment. Ħafna affarijiet fil-kodba reliġjużi u hekk pereżempju jien jinteressani ħafna il-Koran imqaddes pereżempju fejjelek tali ġewġ u l-miġewġ u ħafna affarijiet oħra. Nimgħamlu sew kif naqbad ngħidlek ishom spjegazzjoni ta' esperiment marħażin għall-ostja. Mela. Għax da biex qafilhom taħt l-art.
Li ġuċ u l-meġuċ. Mela. Ġifiri da jisek jien naf provajt toħloq dinosauru, dinosauru fl-aħħar dinosauru ħareġ xi ostja jew. Ma ninsewx illi l-istruttura, l-anatomija tal-Koran sewa bħal kull mela jiena nqies. Il-Koran bħala ktieb ekstra bibliku għal xiex, illa lix l-Islam ħareġ mill-Kristjaneżmu. Sewa hija Abrahamic religion. Sewa issa. U ġi iddiżinjat mill-Vatikan il-reliġjon Islamika ġiet iddiżinjata mill-Vatikan u saret mill-Lasa Zeta mill-Vatikan. Ovvjament mbagħad ħarbit ilhom minn idejhom. Illa għaliex l-intenzjoni li huma joħolqu reliġjon oħra Kristjana sewa biex dik li ħolqot l-Imperu Roman. Skużani qbislek minn dak li kont qed tgħid. Imma li rrid ngħidlek hija li fil-bidu il-Koran huwa ktieb eżoteriku, huwa ktieb allegoriku wkoll bħal Bibja, ma rridux inħarsu leh bħala isma' għax hemm jien naf dil-persuna li mxiet fuq il-baħar mela veru mxiet fuq il-baħar, jew għax daw salbu qam il-mewt mela veru qam il-meħ dawk allegoriji, jew mhux veru. Jew bidel l-inbit l-ilma f'inbit. Dik għall-kemija. Kien mistajjeb. Dik għall-kemija. Proset, chemist, proset. Chemist hija terminu modern għall-alkemija, tifhem? Imma hemm elementi li huma għalkemm huma strambi jistgħu jsiru. X'kien juża biex jimxi fuq l-ilma nippruvaħ għax ma nafx nagħmel. Bħal dak Chris Angel. Kellu xi perspex hekk probabbilment taħt il-wiċċ. Jien jekk nitafa' ġol baħar plupp. Mhix ovvja. Il-Knisja inventat l-Islam biex tattakka l-Ġerusalem. B'dan il-ġens reliġjuż ġdid. Sewa ma rridx nidħol dawn l-affarijiet, ma rridx niġi mistkerraħ ma' persuni li ħadnu l-Islam għaliex hemm ħafna affarijiet li huma tajbin fl-Islam ukoll jiena tħalt fih l-Islam jiġifieri, imma meta toqgħod tidħol fis-sors ta' dawn affarijiet storikament hekk l-Islam ma nibitx minn Muhammad. Għax Muhammad irid jagħmel liha. Muhammad ġie imrawam mill-Knisja Kattolika sewwa mhux direttament kellhom l-aġenti biex jinfiltraw l-Arab ħalli huma jiżraw iż-żerrija Kristjana ġo Mekka u ġo Medina. Sewwa? Ma jista' jkun li mhux kienx dak il-post hemm Mekka. Għax issa jaħsbu li kienet Petra, mhux Mekka l-post fej kien eżattament. Ħanajdlek, fejn hemm il-Kaaba. Il-Kaaba sewa il-Kuba. Dikka fejn kien hemm il-bir ta' Zamzam. Sewa dik l-istorja. Fizmin Abram. Meta marret biex iddur il-mara u ġabba ġebla għandhom. Le, dikka fi żmien Lot. Lot, fi żmien Abram. Dikka fi żmien meta dawk il-5 tibliet ta' mal-baħar il-mejjed biex ngħidu hekk sewwa hemm ġew distrutti sewwa u għallu dan l-Alla mill-veru kien Alla kien infatti wieħed mill-Allat Ninurta l-Alla tal-gwerra Mars sewwa is-Sumer insibuh Ninurta. Għallu tħarsux lura għallu meta toħorġu tevakwaw mill-belt għallu għax ħana erduhom li bliet, għallu tħares lura. Ovvjament f'bombing testing ground, inti meta jsir detonazzjoni ma tħares lejn id-detonazzjoni bajnejk sewa dirett. Allura x'hemm miktub ġol Bibja? Hemm teknoloġija. Alla ġifrew tafaw missili ħansejħolhom nukleari 4,000 sen ilu. Għax Abram dak iż-żmien kien jeżisti 4,000 sen ilu. Sewa. Di ħarset lura u l-iskrittori sakri qed jgħidu li din saret ippetrifikat ruħha. U tista' ssir, naħseb. U skulli tista' ssir. Mhux tissir petrifikat letteralment, infatti meta kienet mhux petrifikazzjoni Glassification issir ukoll minn nar qawwi ħafna, minn blast qawwi ħafna. Anke fil-Hindu fil-Mohenjo-Daro kienet saret esplużjoni oħra sewwa. Fejn kien hemm il-belt ta' Dwarka 35,000 sen ilu, ġifieri, kienet sar esplużjoni u sabu nies glassifikati tal-ħġieġ. Taħt l-art meta sabu dawn l-iskavi sabu n-nies
letteralment tal-ħġieġ. Taħġiex, ostja. Illa li il-blastant saret l-epicenter tal-esplużjoni kien hemm in-nies u dawn. Friżaw fil-post. Dak il-ħin, ġifieri, xjenza ta' teknoloġija ta' dawn l-affarijiet edha preservata fil-Bibja u inti jgħidulek dawn mirakli jew walla kastigom. Mela, jiena bażikament għandi 7 kodba sewwa pubblikati. Li nidħol essax fil-font dwar dawn l-affarijiet dwar sigreti li qegħdin preservati fil-Bibja u kodba ekstra bibliċi illi iduru dwar sigreti tal-ġisem tal-bniedem, sigreti tal-ħajja, sigreti fenomeni oħra sewwa illi nsibu fil-Bibja. Jiena tħalt fihom daw, tħalt fil-font fihom fejn eżempju insibu għal-mod tal-kelma il-ħajja ta' Ġesu, dika hija storja allegorika ta' kif inti tagħmel meditazzjoni biex tilħaq nirvana. Sewwa dik il-ħajja ta' Ġesu. Il-ħajja ta' Ġesu mill-ewwel sa 33. Aħna għandna 33 vibra sewwa fl-ispina u tagħmel fatti ġie msallab in the place of the skull f'Golgota. U hawnhekk Golgota metaforikament sewwa, allura Ġesu għex 33 vibra u issallab f'Golgota. Ġifieri. Mela l-moħħ il-passjoni. Eżatt, aħna tinsemmu l-pineal gland. Qed insemmu l-pineal gland, sewwa, il-pina, il-glandola tal-pina fejn hemmhekk. Issir it-tisliba għaliex simbolikament it-tisliba mhux toqtol, tirrinforza, tissaħħaħ, it-tisliba issaħħaħ sewwa, għax inti tissaħħaħ fuq is-salib tal-ħajja. Lang, is-salib Kristjan li fil-verità huwa salib Eġizzjan, lang, sewwa, huwa salib tal-ħajja u inti tissallab biex timforza ruħek meta inti tilħaq state ta' kundalini, nirvana. Sewwa, fil-konċilju ta' Najsija 325 sena wara it-twelid ta' Ġesu, sewwa l-Knisja Kattolika bil-Kostantinu il-prim isqof tal-Knisja dak iż-żmien kienu ħadu 3 deċiżjonijiet. Sewwa, u dan li sa ngħid qiegħed ukoll f'wieħed mill-kotba tiegħi. Issa nsemmihom il-kotba. Kienu ħadu 3 deċiżjonijiet. L-ewwel deċiżjoni kienet li jridu huma jsibu ġurnata meta jibdew jiċċelebraw il-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Sewwa? Li għadna kif semmejna issa. U dik kienet saret, insomma, sar b'mod unanimu għax lew jibdew jiġġieldu għax il-kalendarju tiegħek mhux bħal-kalendarju tiegħi. Insomma, mbagħad iddeċidew fuq il-lunar kalendar. Illi l-festa tal-qawmien Lajt biex niftehmu Lajt għandu jiġi ċelebrat fl-ewwel Ħadd, sewwa, wara l-ewwel qamar kwinta u fil-vernal equinox. U dik ġiet deċiża u dawn qablu il-Koptiċi tal-Eġittu il-Kristjani Romani għax dak iż-żmien l-imperu kellu ħafna tilwim. Sewwa, kien hemm ħafna denominazzjonijiet pagani kollu jġildu ma' xulx tal-Alla tiegħi aqwa minn tiegħek. U mbagħad nibtu l-Kristjani. Il-Madonna ta' Grazzja, il-Madonna tal-Karmnu, ma mhux l-istess Madonna jew differenti. Allura dawn jridu jilħu deċiżjonijiet importanti ħafna kemm mal-imperu u għal dak li se joħroġ mill-imperu wara s-6 seklu. Sewwa? Wara l-14 seklu. X'ġara? It-tieni deċiżjoni kienet illi daw lil Ġesu. Issa daw ħadu din id-deċiżjoni 300 sena wara Ġesu, jekk dan kien bniedem storiku, aqqas biss ma ntaqgħu miegħu daw. Qabdu ħadu deċiżjoni fl-għami, issa jiena nista' ngħidlek hekk kellu x-xahar abjad Napoleon. Ma nistax ngħidlek. Jew x'kienu d-delizzi ta' Napoleon, jekk ma kontx kontemporanju ta' Napoleon jiena. Naqra iva naqra, imma konkretament 100% nistgħu nitkellmu fuqhom daw? Ma nistgħux. Mela allura dawn ħadu deċiżjoni li dan il-bniedem kien Alla. Mela allura daw elevawh biex jiġi glorifikat bħala Alla universali għal Ġesu qed ngħidu aħna. U x'mitej sena qabel Kristu
Kien hemm xi storja simili wkoll bħal ta' Ġesu. Hemm ħafna, jekk tidħol fil-mitoloġiji. Hemm ħafna, mhix hekk hemm Krishna, hemm Ulleċ Akhenaten, hemm x'ismu hawn. Hemm Inħotep ir-raba. Sewwa hemm ħafna. Repetizzjoni tal-istess ħaj. U daw qabdu u ġemmawhom għamlu daw id-dati bħal 25 hija. Daw kollha simboliċi. Ġurnata tax-xemx xu. 25 ta' Diċembru. Il-25 eżatt. Solis Invicti. Days Natalis Invicti. Għalhekk Natale. Illa dika it-twelid tax-xemx. Sewa, it-twelid ta' xemx, mhux neċessarjament tal-alla ta' xemx, għaliex il-forzi naturali kienu jippersonifikawhom l-antiki sewa, l-alla tal-baħar, ma jeżistix l-alla tal-baħar, imma jippersonifikawhom, ituhom persuna biex niftehmu. Daw, pratikament, jidrok biex ma timxi fuq il-paganizmu u totalment paganizmika l-istorja. Bla dubju, jekk inti tħares lej, jekk tidħol ġo knisja, imsejħa Kristjana, hemm simboli huma kollha jduru mal-paganizmu mitrajku. Ġifieri lej is-simbolizmu tax-xemx, imma inti tifhem x'inhu jiġri. Il-logħba x'inhi, ix-xemx x'inhi, dawl. Dawl min? Wara min qed isegwu d-dawl x'inhu? Luċifru. Dak li qed ibbeżżawk bih, qed ibbeżżawk bih, qed jipprattikaw huma. Ħalli huma jassumu kontroll totali fuqek, ma li ibbeżżawk minnu, ħalli ma tużax. Għax inti jekk tiskopri x'inhu jiġri, tilħaq il-level tagħhom. Huma jridu kemm isfel imma ħajibqgħu jtuk fuq rasek. Jekk inti tidħol f'dawn l-affarijiet u tibda tgħid imma xi tfisser dik ix-xemx? X'għandha x'taqsam ix-xemx? X'għandha x'taqsam? Aħna nsibu li l-pjazza ta' San Pietru, il-Vatikan, jgħidulek jgħidulek square. Square, the square of St. Peter, dik mhix għalla square, dika ċirku. Dik ċirku mhix kaxxa. Għaliex, għax dak huwa l-kalendarju astroloġiku ta' 12 kostellazzjoni bl-obelisk fin-nofs qed jimmarka xemx. Xemx kollox xemx, inkollu xemx. X'joll il-qassis fuqt il-ċerimonja, il-monstrans, ix-xemx li fija jkollha l-ostji konsagrati. Sewa xemx inti titbaxxi rasek u tinżel għal koptejk. Xemx kollox xemx. L-istess. Imma x-xemx mhux issaċ ix-xemx, id-dawl. Għaliex id-dawl huwa l-erf. L-erf. Huma l-erf iridu jneħħuwlek. Huma jridu jbellawlek l-intelligenza. Università, infatti bniedem akademiku huwa żied persuna qiebsa biex jifhem dawn l-affarijiet. Għax kollha jħares lihom bħala cartoons, bħala fantażija, bħala ħela ta' ħin. Qed tifhem? Ġifieri naf nies li huma akademiċi tal ħarġu, mhux ħarġu biss li daw jipprattikaw bażikament il-meditazzjoni, ġifieri naf nies li ħolqu relazzjonijiet oħra fl-astral, għandhom familja fl-astral, ġifieri għandhom it-tfal, għandhom qolla xogħol. Kollox huwa parallel, aħna għandna sebiċsma. U li qed nużaw bħalissa f'din il-ħajja huwa l-isem tad-dem u l-laħam, huwa l-ġisem tat-tielet dimensjoni. Is-inti meta tagħmel astral projection qed tuża l-ġisem astrali tiegħek. Meta tmur fid-dimensjoni tal-ħames dimensjoni qed tuża l-ġisem kristalliku. Sewwa aħna jasal żmien fejn ma jkollniex bżonn nużjat il-ġisem. Interessanti di. Imma rridu nevolvu ħajja wara l-oħra. Inti tista' taċċessa l-memorja tiegħek preċedenti, ġifieri. Meta tagħmel meditazzjoni. Diffiċli bro. Ħafna diffiċli, żgur impossibbli, speċjalment għal persuni li huma akademiċi. Mela biex insemmi daqsxejn il-kodba. Semmi daqsxejn il-kodba x'ħanibqa' ngħid. Jien għandi 7 kotba, mela l-ewwel wieħed huwa mela għandi triloġija, sewwa tibda The Bible Paradox. Sewwa. Issa The Bible Paradox huwa b'mod sempliċi jiena fih qed nirrakkonta. Mhux biss nirrakkonta, qiegħed niddeċifra il-codes illi hemm fil-Bibja, fil-ħajja Iżraelita ta' Mosè speċifikament sewwa.
bħal meta sebbejtlek l-ewwel il-pineal gland fin-nofs li tissimbolizza l-arka sewwa u il-cranial nerves, il-12 tribu u hemm ħafna affarijiet li huma moħbin b'mod allegoriku fil-Bibja biex inti ma tiskoprihomx. Mela dak il-ktieb The Bible Paradox u tkellimt fuq il-ħajja ta' Ġesu x'hemm allegoriku u x'nistgħu nagħmlu minn dar bħala benefiċċju, hemm ħafna affarijiet f'The Bible Paradox li huma tajbin immens sewwa. Tajli ma x'interessani minn Mosè u minn Abram u minn Ġuda u minn Joshua. Imma ġa dawn l-istejjer hemm moħbijin l-erf. Jekk inti m'għandekx paċenzja ma inti m'intix studjuż gnostiku tajjeb. Sewwa, inti tibqa' tħaffer u tibqa' tħabbat. Jekk inti sal-ewwel 4 paġni tgħid li jew tqil jew mela mhux tajjeb għalik. Sewwa, mhux qed ngħidlek li hu tqil il-ktieb għax tant nitkellem b'mod bażiku fih. Ħalli jkun għal kulħadd. Imma persuna li titfittex se ssib. Sewwa, jekk inti min tista' tfittex min tista' ssib qatt. Sewwa dawn il-kotba qegħdin għal nies illi jridu veru jitalmu. It-tieni ktieb ta' triloġija huwa The Gospel of Forbidden Truth illi tħalt ħafna f'teknoloġija għaljena sewwa illi nsibu fil-Bibja u f'kotba estra bibliċi, tħalt fi spiritualità, tħalt minn ħafna kunċetti differenti da isek għandek. Isek għandek encyclopedia ta' suġġetti differenti fejn jidħlu l-aljeni, fejn jidħlu strutturi strambi, sewwa, xmajjar li hemm taħt l-art, sewwa, teleportation u ħafna minn dawn l-affarijiet. Hemm diversi hemm rakkonti ħafna interessanti jew l-istess. Imma das mill-ewwel se jaqbdek The Gospel of Forbidden Truth għax kif se tibda se teħel miegħu, sewwa. Umma hemm it-tielet ktieb ta' triloġija Quantum Gnosis se nitkellem iżjed fuq affarijiet spiritwali, fuq il-ħajja ta' wara, sewwa, fuq secret societies, fuq il-pjan tal-Knisja Kattolika, fuq is-sitt sittiet, ħafna affarijiet illi huma marbutin. Ġifri għandek 3 kotba triloġija sewwa illi daw mhux letteralment jekk se tixtrihom se tibda mill-ewwel ktieb, tista' tibda mill-aħħar ktieb. Sewwa m'hemmx sekwenza għalkemm għandek l-ewwel it-tieni u t-tielet ktieb. Imma tista' tużhom tibda l-ewwel ktieb jew it-tielet ktieb qed tifhem tista' tużhom taqrom li ma wieħed trid. Mbagħad għandi Fallen Seraphim illi huwa jinsejjaħlu bħala ktieb li jakkumpanja triloġija illa li jiena ħassejt illi biex niskopru iżjed sewwa jiena komplejt inħaffer biex niskopri dwar id-dimensjonijiet iżjed sewwa li qsamt f'dan il-ktieb illi niskopru iżjed lilna nfusna sewwa hemm ħafna affarijiet bħal portal ta' emmenti li hemm taħt il-piramida sewwa il-records li hemm ġol isfinġa, ġifier li hemmhekk suppost kien hemm żewġ sfinġi mhix waħda sewwa għaliex ma tagħmilx sens li għandek sfinġa waħda dawk kienu il-protetturi tal-librerija kosmika. Forsi kienet ġo post ieħor. Għadha tħares minn ximkien ieħor. Għadha muntanja infatti, hawnhekk għandek sfinġa u hawnhekk għandek muntanja. Le, mhux ġast hemmhekk l-isfinġa, jiġifieri l-isfinġa tkun qiegħda jinnaf kilometri twal. Le, ma tagħmilx sens. Ma tagħmilx sens. Għaliex l-isfinġi hemm b'mod reliġjuż spiritwali Eġizzjan u mal-gwardjani kienu jitpoġġew fejn bieb. Tnejn sewwa. Mela wieħed nieqes. Hemm wieħed nieqes sewwa, issa dawn kienu l-gwardjani jiena anke d-dar tiegħi jien għandi il-meduża kif tidħol mal-art. Sewwa proteġġi lid-dar. U n-naħa l-oħra fin-naħa tal-bitħa għandi sfinġa. Griegi u Eġizzjana. Imma l-isfinġa wkoll Babilonika wkoll, mhix neċessarjament Eġizzjana. Għax hemm il-Griffin ukoll imbagħad marbut ma' dawn l-affarijiet bħala gwardjani. Tidħol fid-dettall hekk fil-ktieb? Ħafna tħall fid-dettall. Imbagħad għandek 3 kotba oħra, tnejn minnhom huma serja novelli illi tħalt ħafna fuq l-okkult. Hija avventura ta' persuna illi dan inqatel f'sagrifiċċju u reġa' qam. Ovvjament ma tistax issir. Imma hemm ħafna affarijiet marbutin fiha allegoriċi illi inti se tiskopri f'din l-avventura ta' dawn iż-żewġ kotba sewwa dak kif skopra lilu nnifsu portali u hekk battali din l-istorja dan is-serja tmur lura fis-seklu 17 Malta fl-żmien l-imblok tal-Franċiżi sewwa jiġifieri Malta fokajt fuq Malta u liħor hemm l-aħħar ktieb tiegħi
Għandi kod biżjed ta' ġifieri mhux ippubblikati. Għandi xi kliet oħra. L-aħħar wieħed jismu Celtimides huwa ktib li jiffoka fuq il-militar minn aspett Grieg, imma dana mhux fiction da. Mhux neċessarjament Grieg, użajt il-kultura Griega speċjalment dik Spartana sewwa u ħloqt prattikament dinja jiena. Issa qed tajt Lord of the Rings imma mingħajr esaġerazzjonijiet sewwa. Nies kultura tagħhom bid-dialetti, bil-lingwi qed tifhem. Hemm ħafna affarijiet dak l-aħħar ktib tiegħi, dak l-ewwel wieħed li kont ippubblikajt. Ma nilqgħu hekk. Nirringrazzjak kif mela. Grazzi ħafna. Tal-li ġejt, segwu l-Kevin għax dejjem ikun interessanti. Grazzi ħafna, grazzi lkom. Grazzi tal-li segwejtu l-podcast. Għamlu like, share u subscribe għax tgħinuna ħafna.